Pajjiżna huwa l-unika pajjiż fl-Ewropa li m'għandux dak li jsejjaħ National Geological Survey u bekk f'dan l-istadju ma nistgħu qatt nilħqu l-potenzjal qawwi li għandna mill-Exclusive Economic Zone tagħna. Sostna dan il-President tal-Kamra tal-Ġeoloġisti Peter Gatt f'konferenza organizzata l-erba' filgħodu minn PKF Malta fejn ġiet diskussa t-tema tal-enerġija rinnovabbli. Peter Gatt insista li hemm bżonn li jsir ħafna aktar biex Malta tieħu vantaġġ minn din iż-żona li tiswa mitqludeb għall-ekonomija tal-pajjiż, żona fil-Mediterran illi minna jista' jiġġenera enerġija offshore jew saħansitra jfoka fuq l-estrazzjoni tal-idroġenu. L-espert Malti insisti li hemm ħafna aktar xi jsir sabiex nkunu kompetenti mal-bqija tal-pajjiżi ġirien tagħna. Intant il-kelliem għall-Partit Nazzjonalista d-Deputat Mark Anthony Sammut sostna li l-ESG u l-enerġija rinnovabbli huma żewġ suġġetti ta' importanza kbira għall futur tagħna u stqarr li huma kontributur ewlieni għall-ekonomija ta' pajjiżna. U insista li ninsabu fi stadju fejn pajjiżna kapaċi jkun iċ-ċentru tar-riċerka u l-innovazzjoni, iżda fakkar illi min imexxi għandu jimxi b'eżempju inkluż governanza tajba. F'waqt li sostna illi jittama illi dan huwa il-bidu ta' triq il-qudiem li se twassalna għal soċjetà aktar ġusta u sostenibbli.